F'mument fejn il-Partit Nazzjonalista u maqsum anke fuq il-vot dwar il-liġi tal-ugwaljanza fiż-żwieġ, id-deputat Edwin Vassallo l-ħin tal-aġġornament fil-parlament biex wassal il-messaġġ tiegħu. Qal li d-demokrazija medda u tkellem favur id-diversità fil-ħsieb. Sejħa simili għamluha oħrajn fil-Partit Nazzjonalista li bħal Edwin Vassallo ġej mill-faxxa konservattiva tal-partit u jemnu li dan għandu jmur lura l-eruq tiegħu ta' reliġjo e patria. Biex iwassal il-messaġġ tiegħu uża l-Pietru Paul Busuttil, attivist tal-Partit Nazzjonalista li ħalla din id-dinja fl-aħħar jiem. Nistħajjel li jista' jkun hawn min qed jitkellem u jgħid f'din is-sħana tax-xemx tal-lum Edwin x'qed ifettillu jitkellem. Però hemm tixbieħa ferma, Sur President, bejn iż-żmien li kien jgħix fih Pietru Paul Busuttil, kif aġixxa Pietru Paul Busuttil u llum il-ġurnata. Edwin Vassallo tkellem dwar id-deputati li jpoġġu bil-qiegħda ħdeħ fil-Parlament. Referenza ċara għal membri parlamentari tal-Partit Nazzjonalista la darba ma semmiex lil tal-faċċata u ftit jiem wara li fil-grupp parlamentari kien hemm Irid vot ħieles dwar il-liġi tal-ugwaljanza fiż-żwieġ li ddikjar li m'hemmx għalfejn kulħadd jaħsibha l-istess. Li s-sabiħ tal-ħajja huwa li jiena npoġġi bil-qiegħda anke jekk hawn fil-Parlament ħdem min jaħsibha totalment differenti minni. U f'dik id-diversità u fir-rispett ta' dik id-diversità hemm l-unità. Jekk ipoġġi bil-qiegħda ħdejja deputat li jaħsibha totalment differenti minni, għalija li nemmen fil-libertà, fil-liberaliżmu ta' veru, il-libertà dak it twemmin fil-libertà għalija jfisser li jiena niddefendi id-dritt ta' sieħbi il-membru parlamentari li ma jaqbilx miegħi, li jaħseb il-kontrarju tiegħi. Fuq kollox Edwin Vassallo reġa' iddefenda l-vot tiegħu kontra d-divorzju fil-waqt li tkellem dwar illum, reġa' tenna li membru parlamentari għandu jkollu kull dritt ikun onest miegħu innifsu. Imma li membru parlamentari li jifhem differenti minni, jien nemmen li għandu dritt daqsi li jixet għal dak li jemmen fih. Għandu dritt daqsi li jkun onest miegħu innifsu, daqs kemm għandi dritt jien inkun onest miegħi innifsi. Saħansitra Edwin Vassallo qal li hija arroganza li ma jkunx hemm opinjonijiet differenti biex bekk wassal messaġġ ċar. Messaġġ li fi kliem l-imkejjen tagħna u messaġġ ċar li fil-Partit Nazzjonalista m'hemmx qbil dwar temi diskussi bħalissa u b'dan ħafna mhumiex kuntenti.